Dan u Nathan, kelb li flimkien ma' 14 il-kelb ieħor għadda minn abbuż li ma palu, abbuż li qudiemu ma seta' jagħmel xejn, abbuż li llum dan il-kelb qed isofri l-konsegwenzi tiegħu. Bil-feriti ta' dan il-kelb huma tant serji li persuna tista' tdaħħal il-pont ta' idea fihom. Hekk iddeskriviet il-feriti ta' dan il-kelb vulnerabbli Rosalind Agius li tħossib is-santwarju għall-annimali abbandonati l-AAA. B'dan il-kelb instab operazzjoni li saret nhar il-15 ta' Diċembru frazzett illegali fl-inħawi tal-Biżbiżija fil-limit tal-Imġar. Dakinhar, flimkien ma' Nathan instabu 14 il-kelb ieħor u 15 il-żiemel fi stat tal-biża'. Nathan huwa boxer, wieħed mill-uffiċjali tagħhom qal li kien marbut ma' trakk, għandu daqqiet li kważi tista' ddaħħal il-pont tiegħek ġol ġerħa tiegħu daqskemm huma kbar fuq iż-żewġ naħat, ġifier mhix qed naġġibha, u apparti minn hekk niexef skeletru issa din nistennew ir-riżultati li ħajtuna l-animal welfare tal-blood test tiegħu biex naraw f'liema stat jinsab. Rosalind stqarret magħna li minkejja ta' kuljum il-bibien tas-santwarju jaraw klieb f'kundizzjonijiet ħażiena, buħut minnhom ikunu ġew mkeċċija minn dar sidhom u tħallew fit-toroq Maltin, meta rat lil dawn il-klieb emozzjonat ruħha. Iżda spjegatilna li qalb id-dispjaċir li tħoss meta ra klieb f'dan l-istat, tħoss ukoll rabja u dejjem mistaqsi lilha innifisha. Imma kif persuna tasal dabbuża minn kelb? Rosalind tispjegalna l-istat li nstabu fih dawn l-annimali. Din ir-rescue ta' dawn il-klieb dawn iż-żwiemel saret mill-animal welfare mhux minna, però aħna li għamilna ammont ta' klieb ġibnihom ġewwa s-santwarju tal-AAA biex intuhom il-kura li għandhom bżonn. Ovvjament huma sabu l-klieb fi stat ħażin, ġifieri marbutin ma' trakkijiet, ġrieħi ġo ġisimhom, daqqiet l-emmolaw, il-klieb kienu miżmumin veru ħażina. B'dawn il-klieb li kellhom destin qares, illum qed jifhmu għall-ewwel darba li l-bniedem jista' jħobbhom u jieħu ħsiebhom, imħabba li qed jittamaw li jkomplu jirċievu tul ħajjithom kollha. Aħna bħalissa din fis-santwarju din jieħdu l-kura li hemm bżonn, ġifieri qegħdin naħħolhom il-brijat, il-ħniex, intuhom il-kura, u eventwalment għalkemm peress li hemm każ il-qorti mista tkun full adoption ikun fostering sakemm il-każ jinqata' l-qorti. Sakemm konna fis-santwarju kellna ċ-ċans naraw ukoll kerba oħra li kienet qed tgħix f'dawn il-kundizzjonijiet tal-biki. Bil-kelba li ngħatat l-isem ta' Rachel, kawża tal-abbuż li għaddiet minnu llum qed bagħti minn kundizzjoni fil-muskoli ta' saqajja. Dan fil-waqt li tħalliet fi stat ta' abbandun. Quddiem dan il-każ Rosalind Agius qed tkun il-vuċi ta' dawn il-klieb u qed titlob li ssir ġustizzja u li jiżdiedu il-pieni għal dawk il-persuni li jinstabu ħatja li jkunu abbużaw minn annimal. Fuq dan il-każ l-animal welfare għamlu xogħol veru tajjeb, daħlu hemmhekk, ħarġu lil dawn l-annimali li kienu din fi stat ħażin, issa aħna l-appell tagħna tiegħi u tal-animal lovers kollha tista' tgħid biex issir ġustizzja ma' dawn l-annimali. Hemm bżonn min jaħqar l-annimal irid jieħu dak li ħaqqu.